Il-paċi magħkom, ninsellmilkom u nixtieq inwassal messaġġ qasir permezz ta' dan il-video clip. Kif tafu is-sitwazzjoni tal-COVID ma tippermettilniex li aħna nintaqgħu grupp kbir, imma inkomplu nintaqgħu fi gruppi żgħar u għalhekk iffurmajnihom u nħeġġukom biex tipparteċipaw u tippreparaw għalihom għax dawn il-gruppi iżommu il-ħajja tagħna ta' komunità għaddejja flimkien. Ħsib naqra hekk fuq il-grazzja li l-mulejtana li sirna nafuh. Sirna nafuh b'mod personali, intqajna wkoll ma' aħwa li għandhom l-istess xewqa u l-istess san li jsegwu l-mulej u jimxu warajh. U l-komunità kienet ta' għajnuna għalina l-koll matul dawn is-snin li intqajna b'mod regolari kull ġimgħa. Illum qed ngħixu f'mumenti iktar diffiċli fejn tidħol il-mixja tagħna komunitarja. Diffiċli fis-sens li ma nistgħux nintaqgħu minn xulxin u sa ċertu sens il-proverbju Malti bot mill-lajn bot mill-qalb ukoll għandu xi veritajiet. Il-fatt li aħna ma narawx u ma nintaqgħux ma' xulxin jista' jkun li jkun hemm każi li xi aħwa jibirdu xi ftit. Jaljenaw naqra rashom u forsi wkoll anke jwarbu dawk il-valuri li trabbejna bihom fejn jidħol il-praise, il-don tal-ilsna u affarijiet li aħna konna nimmanifestaw u niċċelebraw flimkien meta nintaqgħu bħala komunità. Però din il-grazzja lil mulej tagħna ma ħadinniex. Il-mulej tagħna grazzja li nistgħu nsiru nafuh b'mod intimu u nkomplu l-mixja tagħna. Tagħna wkoll din il-grazzja li nibqgħu skużawni, kuntatt ma' xulxin. U jiena naħseb li taqa' xi ftit tar-responsabbiltà fuq kull wieħed waħda minnha, mhux fuq il-leaders biss, għalkemm aħna għandna ċertu responsabilità wkoll li nibqgħu nħeġġu lil xulxin, nibqgħu ninkoraġġixxu xulxin. U jiena nemmen li kull membru, kull persuna fil-komunità li għandha l-qalba il-mixja tad-dixxipulat, il-mixja wara Ġesu, għandha wkoll dmil li tħeġġeġ lill-aħwa, għandha wkoll dmil li kulħadd għandu parti x'jagħmel. Nistgħu nikkontattjaw il-xulxin bit-telefon, bil-messaġġi u b'ħafna modi oħra li għalkemm ma nistgħux nintaqgħu flimkien forsi b'mod liberu kif konna qabel xorta nistgħu nagħmlu użu minn dawn il-mezzi soċjali biex ninkoraġġixxu xulxin. Sfortunatament l-informazzjoni li jkolli kultant mill-gruppi żgħar hemm xi membri li għal xi raġuni personali tagħhom ma jagħmlux kuntatt mal-membri l-oħra permezz tal-small groups. U dina tnikkitni naqra għax meta għandek l-uniku sors li l-komunità tista' tibqa' mixja flimkien, nistgħu nibqgħu ninkoraġġixxu xulxin. Jiena personalment kull darba li nagħmel kuntatt mal-small group tiegħi inħossni tajjeb, inħossni li għatem aħwa li interessom minni, għatem aħwa li huma mħeġġin biex jimxu wara l-mulej, għatem aħwa li jixtiequ iżommu dan il-kontatt bejn l-aħwa. U għalhekk ninkoraġġixxi, naħseb li dawk li huma mħeġġin għandhom rol x'jagħmlu u li jħeġġu lill-oħrajn. Kultant kelma ta' inkoraġġament tasal ħafna iktar il-bogħod mill-messaġġ li jiena nibgħat. Kultant kelma li tiġi minn membru li kont tkun bil-qeda ħdejh fil-laqgħa tal-komunità jagħmel iktar sens u jagħmel iktar impact fuq membri oħrajn li forsi bħalissa jinsabu xi naqra maqtuwajn. Apparti minn hekk nistgħu nagħmlu ħafna ġid ukoll.
billi aħna namlu kuraġġ il-nies li mhumiex parti mill-komunità, l-familjari tagħna. Hekk nkunu mħeġġin aħna inħeġġu lil ħaddieħor bl-entużjażmu tagħna, bil-inkoraġġiment tagħna. Naturalment dawn iż-żminijiet għandhom iċ-challenges tagħhom ukoll. Jiena mhux biss jiġifieri nassoċja ruħi ma' dik il-kategorija ta' nies li hemm challenges partikolari bħalissa li tittamel sforz. Xi ħadd membru mill-komunità dal-aħħar hekk għalli speċi il-fatt li maħniex nintaqgħu flimkien, il-fatt li tista' tisma' l-quddies fuq it-television, il-fatt li hemm dik l-amnestija li mhux l-amnestija hemm li bniedem jista' jisma' l-quddies u ma jmurx il-Knisja. Dawna jġibu ċertu telqa wkoll, ċertu qas fina il-kumdità kulħadd iħobba. U ma nagħmlux dak l-isforz li għandna nagħmlu biex nibqgħu nimxu wara il-mulej. Forsi li konna nagħmlu qabel ukoll. U għalhekk irridu ninkoraġġixxu xulxin. Jiena naħseb li huwa żmien ta' challenge bħalissa, żmien ta' tbatija nifhimha wkoll għax hemm min għandu iċ-challenges tiegħu u t-tbatija tiegħu, hemm min forsi għaddej iktar normali. Però daqshekk ma jfissirx li jien ma jinteressanix minn ħadd ieħor li forsi mhuwiex għaddej tajjeb daqsi. U għalhekk reaching out, dik li aħna nippruvaw nilħqu lill-oħrajn. Jekk jiena mħeġġeġ, nipprova nħeġġeġ il ħadd ieħor, jekk jiena nixtieq naqsam qalbi ma' xi ħadd nipprova nsib il xi ħadd ieħor fil-komunità li naqsam qalbi miegħu. San Pawl jgħidilna hekk. Mhux biss dan, imma niftaħru wkoll bis-sofferenza. Għax nafu li s-sofferenza ġib is-sabar. Is-sabar irrawwem il-ħila. Il-ħila it-tama. U din it-tama ma tqarraqx bina. Għax l-imħabba ta' Alla ssawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. Diffiċli li tifhem dan il-kliem ta' San Pawl li jgħidilna nifirħu wkoll bis-sofferenza. Kif tista' tifraħ bis-sofferenza? Meta tkun għaddej imkaxkar, meta tkun għaddej titfaċċa d-diffikultajiet diffiċli biex tifraħ. Però qed itina r-raġuni għala. Għan-nisrani, meta aħna naraw li s-sofferenza tista' wkoll jekk aħna nagħmlu kuraġġ u nżommu sodi fil-fidi tagħna, is-sofferenza iġġib is-sabar, titgħallem is-sabar. Ħafna drabi llum il-ġurnata naraw li din il-karatteristika hija nieqsa, m'hawn sabar. Però s-sabar iġib il-ħila. Bl-Ingliż hija it forms character, tifforma l-karattru tagħna. U bat dan il-karattru din il-ħila jgħidilna San Pawl li ġib it-tama. U it-tama ma tqarraqx bina. Għaliex Alla sawwa fina din il-grazzja permezz tal-Ispirtu Santu. Għalhekk ejja l-aħwa nikkooperaw nagħmlu kuraġġ ma' xulxin. Jiena żgur li din il-grazzja li Alla tagħna mhux se jabbandonana, mhux se jħodilna. Għalhekk nagħmlu kuraġġ u nikkoraġġixxu lil xulxin. Sta għalina li aħna nkunu sors ta' inkoraġġament. Mhux biżżejjed li jien għaddej tajjeb, anke jien għaddej ħażin, nista' wkoll ninqala minn dik il-malinkonija u nagħmel kuraġġ lil ħadd ieħor. U bekk jien stess inkun qed insib il-kuraġġ. Alla meta nduru lejh ma jabbandonanix, ma jitlaqnix. Dik kunu ċerti minnha. Anke llum hemm ġurnata msaħħba bisħab nafu li x-xemx qed tiddi. U din għattina kuraġġ li meta jiena għaddej minn żmien ta' dlam naf li Alla ma abbandonanix. Jiena nawguralkom, nitgħallilkom u nitlobkom biex iżommu kuntatt ma' xulxin u nibqgħu nitolbu għall-komunità u biex ikun hemm żmien aħjar ħalli aħna nerġgħu nibdew nintaqgħu flimkien. Nawgura wkoll il dawk li għandhom il-birthdays jew inkella xi anniversarju, jalla l-mulej jitfax l-barka tiegħu fuqna fuq il-familji tagħna kollha u imbirku xulxin f'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej magħkom.